id dikjerazzjoni ta' Ruma setkun qed tibbaża l-futur tal-Unjoni Ewropea fuq Ewropa ma’uda, dikjarazzjoni li intlaħ wara qbil unanimu bejn il-mexxejja Ewropej fit-tmiem ta' jumejn fi Brussell dan is summit u l-konklużjoni favor l-aqda saru fid-Delta Brexit. Brexit li peros kont il-President tal-Komissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker mhux it tal-Unjoni Ewropea fejn sostna li jemen li l-Brittaniċi għad jerġa' jdurilhom minn din id-deċiżjoni. I don't like Brexit because I would like to be in the same boat than the British. The day will come when the British will we enter the boat, I hope. Uh, but Brexit is not the end of the European Union, nor the end of all our developments, nor the end of our continental uh, ambitions. Fuq Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li diskussjoni dwar it-Triq il quddiem as-60 anniversarju tat-Trattat ta' Ruma hija pożittiva, kostruttiva u miftuħa. Il-Prim-Ministru Malti pal mesċej tal-Gvern li pal-istandu fidej il-Presidenza tal-Kunsil tal-Unjoni Ewropea i-parteċipa bis diskussjonijiet għat-fassil tal-Dekjarazzjoni ta' Ruma. Fin fl l impenji il-ġimma fil-odu kellu breakfast meeting mal-Prim-Ministru Taljan Paolo Gentiloni, il-President tal-Komissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker u l-President tal-Kunsil Ewropew Donald Tusk sabiex i-diskutu t-fassil tal-Dekjarazzjoni il mesċeji Ewropej Deru Sodisfatti bdak maqbul fdan is-Summit bil kanċiller Ġermanis Angela Merkel, f'aħret is ta Malta fdawn id-diskussjonijiet. I would to, like to express a particular word of thanks to the present Joseph Muscat and also to Mr. going to be our host for this occasion and Tusk who also did put in a lot of effort in preparing this meeting se tkun iffirmata ġimma t f'Ruma bħala parti mit-ċelebrazzjonijiet tas 60 anniversarju mit-trattat ta' Ruma meta twaqfet il-Komunità Ekonomika Ewropea.